Aħna ir-residenti tal-parti tisfen ta' triq is-silla f'Marsa Skala ninsabu urtati u mxebbajn bis-sitwazzjoni f'din it-triq. E kif ix-xogħol ilu għaddej 3 xhur sħaħ u sissa għadhom għaddejjin fuq l-ewwel kwart ta' triq. Eks qarru numru ta' residenti minn Marsa Skala li spjegaw li ħadd mu jieħu responsabilta ta' dawn ix-xogħlijiet. Diversi familji tkellmu ma' Net News u spjegaw li residenti anzjani u b'diżabilità spiċċaw priġunieri f'darhom stess għal jimsħaħ jissapportu l-istorbju tal-inġenji u t-trabbijiet. B'riżultat li m'hemmx ħinijiet ta' mistrieħ għax l-istorbju tal-inġenji jibqa' għaddej sa wara nofsinhar. Barra minn din it-triq partikolari numru oħra ta' toroq qed jinqalgħu biex ikun jista' jsir ix-xogħol fi triq is-silla u dan qed isarraf periklu kbir biex wieħed jimxi fuq il-bankini li nofshom huma bil-pjanċi. Mhux hekk biss iżda fil-post ma jidher l-ebda supervisor jew project manager. Fil-fatt it-tabella ta' Transport Malta ifujta fejn hemm l-ebda indikazzjoni ta' project owner, kontrattur jew health and safety officer. Il-problemi f'din it-triq imorru lilin minn dawk tal-aċċessibilità hekk kif il-gandotti ta' drenaġġ qed jibqgħu miftuħin bil-firien li qed jidhru b'mod frekwenti. Problema oħra hija l-problema tal-parkeġġ kif min għandu l-garaġġ bil-kera xorta ma jistax jużah. Dan apparti il-fatt li jidher li m'hemm l-ebda pjan dwar kif għandu jsir ix-xogħol fejn it-toroq jerġgħu jinqalgħu wara ftit jiem. Residenti ilmentaw ukoll dwar kif il-kunsill lokali huwa bażikament ineżistenti u ftit jimpurtah minn dan l-inkonvenjent għaliex skont huma ix-xogħlijiet mhumiex tagħhom. Inkwetanti wkoll il-fatt li f'temm ta' 3 xhur ix-xogħol li sar huwa fl-istess 100 metru ta' triq u kollox inżamm nofs leħja anke f'din il-ġimgħa tal-festa. Id-diżastru l-inkonvenjent li qed jesperjenzaw ir-residenti ta' din it-triq mhux l-unika wieħed ta' dan it-tip hekk kif is-sitwazzjoni hija sintomatika għal diversi lokalitajiet.